Madwar 230 skola f'pajjiżna fetħu l-bibien tagħhom għall-istudenti għal sena skolastika ġdida. Il-fuq minn 55,000 student f'pajjiżna li l-età tagħhom tibda minn 3 snin sa 16 sena huma mferxa f'100 skola tal-Istat, 80 tal-Knisja u 55 oħra indipendenti. News tkellem ma' diversi ġenituri li qalulna xi tfisser għalihom l-ewwel ġurnata ta' sena skolastika ġdida. Għalija kienet naqra ħafna xogħol biex nippreparaw. Ġen u tgelfix għal-ġenituri? U ġiħta ras kbiru. L-ewwel ġata naqħesilt sakemm tibda u hekk tirranġa kollox u nara kif marret l-iskola, l-ħbieb ta' kollox. Kellna naqra xi nġorru ta' l-affarijiet, il-kodba, ħalli niksu u hekk u l-kaversu. Ħadna wisq pjaċir. L-ewwel tawna l-kodba biex nirġu morru nixtru. Għamilna dawna l-homework, s-sissa rajt. Għadna pjaċir. Taf kem ħad gost l-iskola, illum l-ewwel darba tiegħi għadna niktibu. Illum l-ewwel darba li ġejt u għadni ħafna pjaċir. Tkellimna wkoll ma' tfal li qalulna x'għamlu kif ħassewhom fl-ewwel ġurnata skolastika. Matina għamletni tnejla rinġit u għalt li għalfiex, ixrobu. Għax l-iskola ħatibda ma smajtix inqampina. Il-Konsil taż-żgħażagħ fi stqarrija awgura lill-istudenti kollha waqt li ddeskriva l-edukazzjoni bħala għodda ewlenija li permezz tagħha ż-żgħażagħ ikomplu jikbru b'mod aktar holistiku.